F'Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela ltaqa' mal-parteċipanti li lestew il-kors b'suċċess organizzat mill-Fondazzjoni Ideat fih dan il-Partit Laburista. Il-Prim Ministru Abela awgura lil dawn il-persuni tal-li ħadu sehem f'dan il-kors u tkellem magħhom dwar il-kors politiku li ħadu. Min-naħa tagħha Chairperson tal-Fondazzjoni Ideat Elaine Degiorgio qalet li il-kors ta' din is-sena bl-isem ta' Introduction to Politics kien wieħed ta' suċċess minkejja li minħabba l-pandemija dan kellu jsir b'mod differenti. Degiorgio qalet kif dawn il-parteċipanti li tinteressahom il-politika ġejjin minn noqsma differenti fis-soċjetà. Din is-sena kien ftit differenti mis-soltu, s-soltu jieħu l-forma ta' You Progress kien imsemmi b'dak il-mod, però din is-sena xtaqna ntuħ iktar laqta professjonali u ntuħ dik il-laqta ta' introduzzjoni għall politika in ġenerali. Ma konniex qed inħarsu lejn politika partiġjan iżda konna qed inħarsu lejn il-bażi prinċipali ta' kif bniedem għandu jikkomunika l-idejat tiegħu u anke b'mod rispettabbli ħanejdu hekk lejn xulxin. One News tkellem ukoll ma' Brian Xikluna, wieħed mill-parteċipanti ta' dan il-kors. Saħaq kif permezz ta' dan il-kors tallem aktar fosthom dwar il-komunikazzjoni u l-istorja politika. Jiena li laqtitni ħafna minn dan il-kors hija li kellna faċilità li naħsbu iktar b'mod kritiku tajjeb, il-bot minn forsi kif wieħed jaħseb b'mod partiġjan tajjeb, il-fatt li inti tista' taħseb b'moħħok mingħajr laqmat ta' kif taqbad politika partiġjana li naħseb hija xi ħaġa li importanti ħafna fil-politika.